Il-ġojjellier li saf aggredit f'serqa aktar xi ppjanata sew minn qabel fiż-Żurieq instab fadira demu mitluf minn sensieħ. Dan ħareġ fil-qorti kif bdiet il-kumpilazzjoni tal-evidenza fil-konfront ta' tliet akkużati Dona Borċi Berras, Mohammed Anas Bawlam u Zaħir Ħadawmi. Fil-qorti nstema kif Borċi Berras kienet tat xifhem lil priġunieri ieħor li s-serqa kienet ilha ppjanata minn ġimgħat qabel. It-tliet akkużati qegħdin jiġħdu l-akkużi brabta ma' attentat taqtil u serq vjolenti aggrafat. L-ispettur Lajdin Zammiċet kien fl-investigaturi sabu li s-suspettati f'dar abbandonata ftit metri l-bot mill-asa tal-pulizija f'Taslima. U deskriva kif il-vittma li jismu ma jistax jixxandar instab wiċċu l-isfel fadira demu mitluf minn sensieħ. Instema kif il-familja tal-vittma li għandu 67 sena u sit il-ħanut kienu mħasba wara li ma ċempilx lil martu għal ħabta ta' 7:15 fil-għaxija ta' nhar il-ġimgħa 25 ta' Wissu kif kien ftiem. It-tifel tiegħu għalhekk mar il-ħanut u sab ix-xater l-isfel u l-bieb ta' quddiem magħluq u għalla x-xater biżejjed kemm seta' jilmaħ lil missieru mixħut mal-art lejn in-naħa ta' ġewwa tal-ħanut. Il-vittma kienet iċaqlaq kemm saqajh li kienu marbutin u jagħmel ftit ħoss. Kien hawnhekk li l-pulizija u tim mediku ġew informati b'dak li kienet jiġri. Huma kisru tieqa f'ġenb tal-ħanut biex setgħu jassistu lill-vittma li kellu xi ġrieħi f'rasu. Intqal kif ir-raġel ittieħed l-isptar fejn ġie ċertifikat li sofra minn ġrieħi serji u kien fil-periklu li jitlef ħajtu. Fil-ħanut instabu 3 kaxxi forti, 2 kbar u waħda żgħira l-kol miftuħa. Dan fil-waqt li ġojjelli u depri kienu neqsin mill-armaturi fil-waqt li l-cash register ukoll instabet imbatla. L-ispettur Zammis qari li l-filmati elevati mill-kameras tas-sigurtà juru li s-suspettati ma kinux mamdin u kellhom wiċċhom jidher. Borċi Berras li għandha każi preċedenti mal-ġustizzja kienet l-ewwel waħda li ġiet identifikata. Intqal li l-akkużati waslu żurrieq permezz ta' taksi li bukja Anas u waqfu qrib il-Knisja Parrokjali u mxew lejn il-ħanut li jinsab viċin. Madwar 20 minuta wara huma ħarġu mill-ħanut niżlu x-xater u telqu bil-mixi lejn vjal il-Blu Grotto minn fejn qabdu taksi oħra. Jirriżulta li minn hawn marru f'residenza f'Ħażabuġ minn fejn kienu ħarġu aktar kmieni dakinhar wara nofsinhar. Resident stqar li Anas kien qiegħed jgħix f'kamra isfel u kien qiegħed jaqsamha ma' Borċi Berras. F'din ir-residenza nstab baskett b'620 pillola ecstasy u ġakketta li ntużat fis-serqa. Il-pulizija imbagħad intraċċaw l-suspettati fir-residenza abbandonata li kienet id-dar tagħhom ħadumi. Il-pulizija żgassaw ir-residenza fejn instabet Borċi Berras fuq il-bejt tal-Binja Biswit filwaqt li f'5 residenzi il-bogħod inqabad ħadumi fi ġnien. Anas instab fi spazju żgħir. Fir-residenza li kienu qegħdin jgħixu fiha suspettati instab ukoll basket iswed bi ftit inqas minn 1800 euro u ieħor b'440 euro. Fit-tieni basket instab ukoll salib ta' deb fost oħrajn milli kien hemm fil-ħanut. Aktar oġġetti ta' deb misruqa instabu fir-residenza ta' Taslima kif ukoll instabu kanxi tal-ħanut li kienu serqu. Instabu wkoll xi arloġġi u ħut li ttieħdu fil-ħanut tat-tiswija. F'pawċ li kien iżomm fuq il-vittma flimkien ma' affarijiet personali tiegħu. Fil-qorti ntqal ukoll kif Borċi Berras kienet għamlet tatu ftit wara s-serqa bl-isem ta' Anas li kellu relazzjoni magħha.